Fi żmien it-tielet seklu qabel Kristu inkiteb il-ktieb Bibliku tal-Antik Testament magħruf bħala Kohelet, Ecclesiastes. U dan għalhekk: Alla kollox għamel tajjeb f'waqtu, poġġa l-Eternità f'qalb il-bniedem. Il-miliet huwa dwar it-twelid ta' Ġesu, huwa dwar it-twelid ta' Kristu fi qlubna, huwa dwar meta dik l-Eternità li hemm impoġġija fi qlubna tiffjorixxi u tfur f'ħajjitna u tieħu r-ridni tal-ħajja tagħna. Il-moħħ ta' Kristu jew Christ Consciousness li donnu kien rieqed fina iqum u jitwieled f'ħajjitna. Inlestu lilna nfusna għat-twelid tal-moħħ ta' Kristu, Christ Consciousness, permezz ta' prattiċi morali u flimkien magħhom prattiċi spiritwali. Fost il-prattiċi morali tkun umli, tkun ħanin, tħobb, tajt il-verità, taħfer. Fost il-prattiċi spiritwali huma prattiċi kontemplattivi u talb fil-fond. Sant'Augustin jgħid: nagħtu applaws u nagħtu ħajr li sirna mhux biss insara iżda sirna Kristu innifsu. Fimtu ħuti il-grazzja li tagħna Alla ir-ras tagħna? Implew bil-għaġeb u bil-ferħ sirna tassew Kristijiet. Toma sabiħa tal-moħħ ta' Kristu, Christ Consciousness, tiġi minn fom wieħed Sufi Musulman tas-seklu 14. Dan jismu Ħafiż iddeskriva lilu nnifsu hekk: jiena toqba fil-flawt li jgħaddi minnu n-nifs ta' Kristu. Isimgħu din il-mużika.